Frejd kbir li sar kmieni t-tnejn filgħodu mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Immigrazzjoni, 154 persuna nstabu jgħixu legalment f'dik li kienet il-lukanda Paloma li tinsab fi triq il-Ġifen f'San Pawl il-Baħar. Fil-passat din il-binja kienet tintuża wkoll bħala akkomodazzjoni għall-istudenti tal-Ingliż, iżda s-sidien dawru fatt ta' kmamar illegali biex jgħixu fihom mijiet ta' immigranti. L-operazzjoni tal-Pulizija tal-Immigrazzjoni mejjuna mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u tad-Distrett tal-Qawra bdiet tal-ħabta tal-5 ta' filgħodu. L-immigranti bdew jiġu żgumbrati minn dan il-kumpless bl-uffiċjali tal-Pulizija deru jiġbru l-passaporti u kull xorta ta' dokument li kellhom fuqhom l-immigranti. L-operazzjoni tal-Pulizija ħadet aktar minn 5 sigħat u hekk kif jiġdu l-filmati, ħafna kmamar kienu inaċċessibbli u deskritti bħala labirint perikolus. Sorsi fuq il-post qalulna li kull resident kien iħallas bejn 200 u 350 euro fix-xahar sabiex ikollu rokna b'saqqu ġewwa waħda minn dawn il-gebubi li kienu wkoll immarkati b'numru biex is-sidien ikunu jafu min qed jgħix f'kull kamra. B'hekk hu mifhum li s-sidien kienu qed jagħmlu iżjed minn 40,000 euro fix-xahar. Saħansitra kien hemm nies jgħixu ġewwa kmamar żgħar mibnijin b'kull xorta ta' njam u plastik. Minħabba diversi perikli li kien hemm fil-post fosthom servizzi tal-elettriku perikolużi u faċilitajiet sanitarji fi stat diżastruż, l-operazzjoni kienet waħda komplessa bir-residenti tal-binja bdew jinstabu moħbija f'kull rokna tal-blokka. Ħin minnhom il-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit saħansitra sabu 5 irġiel jistaħbew fuq trafu, 5 solar il fuq mill-bitħa interna tal-kumpless. Hekk kif bdew jinħarġu fuq quddiem tal-proprjetà, il-Pulizija tal-Immigrazzjoni bdew jgħidu isem il-persuni li nstabu jgħixu f'din il-binja. Kif qed taraw warajja proprju hawn il-van tal-Pulizija fejn l-immigranti li nstabu wara spezzjonijiet li saru f'dik li kienet magħrufa bħala l-Paloma Complex qed jitabbow wieħed ġo dan il-van tal-Pulizija biex jittieħdu fid-depot tal-Pulizija għal aktar stħarriġ. Sorsi qrib l-investigazzjoni sostnew li s-sidien ma kellhomx permess biex jużaw il-binja bħala akkomodazzjoni. Din jiġu ċċekkjati d-depot, il-post mhuwiex abitabbli, ħajkollu jingħalaq, mbagħad naraw sections oħra jridu jittieħdu minn hemmhekk. Is-sitwazzjoni li kienu qed jgħixu fiha tant kienet prekarja fejn hu mifhum li fix-xitwa l-postijiet kienu jerqu, filwaqt li fis-sajf kien hemm infestazzjoni ta' ġrieden u wirdien. Min informazzjoni li ksibna jidher il-maġġoranza tal-immigranti kellhom fil-possess tagħhom permess ta' residenza Taljan u mhux Malti. Matul ir-rejd instabet ukoll koppja mill-Litwanja tfittex kamra fejn tikri u qassis immigrant li kien qiegħed jgħix f'dan il-kumpless. Madankollu huwa ġie rilaxxat wara li rriżulta li kellu l-permessi kollha neċessarji biex jgħix f'pajjiżna. Bħal dan il-qassis kien hemm Niġerjana li wriet l-adab tagħha lejn is-sidien li qed tgħid li daħħu biha wara li qalula li kellha kollox skont il-permessi, iżda mbagħad intebħet li l-post se jingħalaq u mhux se jkollha fejn tgħix. He treat me like a slave. He don't tell me that he has his cars. Last week on Tuesday I pay money. I have the tickets for you. Yes, you showed it to me. Kanda. Wieħed minn dawk li kien jiġbor il-kera mar ikellima u qallilha li flusa kien joħodhom wieħed Russu, iżda x'ħin induna li l-ġurnalisti tisegwu dak kollu dlonk talaba jidħlu ġewwa. Your money I don't take it. I give it to the Russian. You have to go and collect it because you don't tell me say the house is already cast. If you tell me she, I'm not Your job talking. come, isma. Mhux hawnhekk. Come. Okay, but let me take my bag. F'mument minnhom qamet ukoll kommozzjoni fejn wieħed li hu mifhum li kien involut fil-ġbir tal-kera rid jagħti s-salt għall-ġurnalisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.